It-tnejn filgħodu f'laqgħa mal-edituri tal-gazzetti u tal-istazzjonijiet televiżivi f'pajjiżna l-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista se jkollu open door policy għal mezzi tax-xandir. Dan ifisser li l-Partit Laburista se jkun qed jisma' lil kulħadd u se jkun kommess li jwieġeb il-mistoqsijiet li jsirulu għal Joseph Muscat. Qal li l-Partit Laburista qed jistenna li jkun hemm skrutinju tal-proposti li se jresqu l-partiti politiċi. Il-Partit Laburista se jkun qed jistenna biss rapportaġġ ġust mingħand il-mezzi tax-xandir f'pajjiżna huwa awgura l-ħidma tajba lill-edituri għal dan iż-żmien ta' kampanja elettorali. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm l-edituri tat-Times, The Malta Independent, L-Orizzont, In-Nazzjon u l-Mument flimkien ma' dawk ta' iNews Malta, TVM, One News, RTK u Media Link. It-tnejn filgħodu wkoll il-mexxej Laburista Joseph Muscat żar l-istazzjonijiet One u anke l-istudju tar-Radju Diġitali Kiss fil-Marsa. Kienet okkażjoni li matula l-mexxej Laburista ltaqgħu tkellem mal-ħaddiema ta' One kemm dawk li jaħdmu fir-radju, televiżjoni, amministrazzjoni, staff u l-Kamra tal-Aħbarijiet. F'kelmtejn, Joseph Muscat ħeġġeġ lil ħaddiema kollha tal-istazzjonijiet One biex iżommu l-pożittività. Qal li l-Partit Laburista għandu messaġġ b'saħħtu qed joffri tama l-futur u b'differenza minn partiti oħra qed joffri kampanja elettorali pożittiva. Il-Partit Laburista qed jitkellem u se jibqa' jitkellem dwar in-nies. Joseph Muscat irringrazzja lil ħaddiema kollha ta' One għax-xogħol kollu li jagħmlu u waqt li esprima l-fiduċja sħiħa tiegħu fil-ħaddiema kollha ħeġġiġhom biex juru ħafna iktar enerġija fil-jiem li ġejjin.